M'għandi xema tnemnem f'qalbi, dawl ta' tama ferma l-qalbi li jimlini bil-kuraġġ għal-ġejjini. Forzi kbaret jonfu b'qawwa biex jitfuha u jifkawa, u hekk nibqa' ngħix fid-dlam il-ħsieb ejjieni. Iriduni nimxi mal-kurrent, iriduni ngħix biss il-mument, ngħix fis-sħab. Nipproteġik li tintefa' żgur li qatt mhux se nħallik, id-dija tiegħek timlini bil-kuraġġ. Nsib triq oħra, nipproteġik, ħabtu xejn fil-verità mhux se jitfik, xema jibqa' nemnem ġew fija, intama lija. Ġlieda kontra kull morali, kontra kull mu naturali, ma jħallukx moment tistrih x'inhu speċjali. Nixtieq nara pożittività, nixtieq nara